Nilqakom għal programm ieħor politiko. Lejla ġewwa l-istudio miegħi nilqa' l-Dr. Linkir Koffawre, nirringrazzjak tal-qajt l-istedina tagħna. Grazzi lilek. Jien orajt, grazzi. U inti? Mhux ħażin. Biżi bħassoltu nimmaġina. Imma tnieħu gost li qiegħda fil-kumpanija tagħkom kellna nara ċans nisiru nitkellmu daqsxejn qabel. Mela, tista' tgħidilna xi ħaġa fuqek fuq. Ħafna. Fuq. Nafuk, ovvjament bdejt kant, imma ovvjament għandek karriera llum ħafna iktar vasta. Ara, jien għandi 43 sena, għandi tifla ta' 20 sena, Lizzy, miż-żewġa ili miż-żewġa 21 sena. Qed ngħidlek hekk għaliex nagħti ħafna valur il-familja. Bħala persuna nemmen li meta inti trid tasal x'imkien u naħseb anke l-mużika għall-mitni hekk li kien hemm diversi meta kont għadni żgħira mur inkanta, nistudja, ikollok ħafna ftuħ ma tkunx taf it-triqat fejn ħajoħduk. U meta kont irbaħt il-Song for Europe Malta, kien mument deċiżiv ħafna għaliex fejn is-soltu qabel kont ngħid ara akademikament nixtieq nagħmel ħafna affarijiet. Nixtieq dejjem xtaqt nistudja liġi wkoll, imma dejjem beżżawni x'kienu jgħidu li trid tagħżel. U jiena tant kont appassjonata u għadni appassjonata ħafna għaliex meta ikun hemm ċertu kawża li rrid nesprimi lil innifsi kif inħossni jien u l-opinjoni tiegħi, nerġa' nirrikorri għall-mużika u nikteb xi kanzunetta li tkun ibbażata fuq dik il-kawża. Imma dak iż-żmien ma kontx qed nara ta' tfajla li kont ta' 20-23 sena. Kienet diffiċli ħafna lija li ngħid ara. Hemm ċertu linji, direzzjonijiet li mbagħad you have to give and take għaliex jew ħatati ħinek għal dil karriera, jew ħatati ħinek għal familja, jew ħatati ħinek għall iżvilupp tiegħek personali, jew ħatati ħinek ukoll għal ċertu karrieri li ma tistax ikollok kollox u tlaħħaq u tibbilanċja. Qed ngħidlek dan kollu f'dawn 21 sena minn meta mort u rappreżentajt il-Malta. Naħseb tant kien hemm konsistenza, l-unika ħaġa konsistenti li kien hemm kien il-valur, il-commitment lejn il-familja. U dik żammitni grounded mal-art u nemmen jekk tgħidli min Lynn. Ngħidlek Lynn hija persuna li illum il-ġurnata meta taħares lura ngħid għamilt ħafna affarijiet. Però dejjem kont konsistenti ma' dak li nemmen fih. U naħseb li illum li nara ċirkostanzi fija nnifsi li meta nkun indeċiża ma nibżax minna, nieħu gost biha għax ngħid wara din l-indeċiżjoni ħajkun hemm tkabbir. Mhux hekk l-esperjenza ta' ħajkun hemm l-esperjenza. U naħseb li dik hija trait tiegħi fil-personalità tiegħi, fil-karattru tiegħi li ma nistax inneħħi l-kolur, ma nistax inneħħi il-kreattività f'dak kollu li nagħmel anke jekk jidher li huwa xi ħaġa monotonu, xi ħaġa konservattiv. L-importanti tagħmilha passjoni inti. Nagħmilha bil-passjoni. Mela għandek għal qalbek ħafna wkoll il-human rights u l-interess ovvjament ta' tfal. X'tagħmel eżatt f'dan il-kamp inti llum il-ġurnata? Fejn jidħlu drittijiet umani, naturalment ma nistax nagħmel distinzjoni bejn dak li nemmen jien fih u dak li il-liġijiet u l-konvenzjonijiet għaliex bħala avukat ukoll speċjalizzajt kemm fid-diplomazija kif ukoll fil-drittijiet umani, fil-liġi u fil-prattika tagħha. U ma nistax ngħid li m'hemmx konverġenza, ġifieri dak kollu kif hekk kont qed ngħidlek qabel li jien nemmen fih u ntih valur, rajtu jimmanifesta ruħu f'diversi konvenzjonijiet, f'diversi liġijiet fundamentali. Allura xi kultant ngħid mela qisnu il-liġi tgħinni id-drittijiet tal-bniedem dejjem enuni li nara jien bħala persuna fejn qiegħda hija xi ħaġa li ta' prinċipju fundamentali li ma tistax teskludih mid-deċiżjonijiet tiegħek. U kienet issa deċiżjoni naturali ħafna li nkompli nispeċjalizza
U nidħol ukoll f'dak li huwa mhux biss raġel, mara, ġeneru ieħor, eċċetera, imma bħala umani, irrispettivament mill-età, mill-kannaġġon, mir-reliġjon, eċċetera. Dawn dejjem kienu prinċipi, dejjem kienu il-valuri li jien trabbejt fihom. Anke meta kont l-iskola, pereżempju, niftakar ikun hemm ċertu ċirkostanzi li tajt isma' din hija diskriminatorja u din hija inġusta. Aw ħadd ma tkellem. U dak U jien nitkellem. ħafna drabi. Ma jien dejjem tkellimt. Dejjem Ma dejjem tkellimt. lajt il-kopji. Allora dejjem copies. Jew jekk ma qlajtx kopi, inkun assoċjata ma' xi rebel li fil-verità ma nkunx għamilt dak il-pass jew semmajt il-vuċi biex naqla l-inkwiet għax ikun hemm min qed jagħmel apposta biex U mhux hekk biex jieħu l-attenzjoni. Imma biex nitrattaw dil-kawża, ħalli ma jqepawx dawn taf kif irrabjati u jġibu ruhom tal-imħod li bil-fors iridu jaqalaw il-copies biex jisemmaw leħenhom biex jekk għandhom nuqqas attenzjoni għantu ilhom. Dejjem hekk kont, ġifieri alla volja xi ħadd qed jirribatti jew wasal għal konklużjonijiet li kienu regolari jew kien imma dejjem hemm fejn wieħed irid imur u jara prinċipji fundamentali kif bħala uman issa ser inkunu nistgħu nifmu il-kawża fejn wasal għaliha. Tajd li hemm konsegwenzi mela m'hemmx mela xuman dejjem ġustifikat. Mela, żgur jekk nitkellmu favur il-ħajja li inti toqtol mhux ġustifikat, imma li mbagħad taf li huwa dritt fundamentali, però mhux assolut għaliex jekk jiena xi ħadd ħajġi joqtonni u niddefendi ruħi dak huwa self-defense. Taqbel li inti toqtol lil xi ħadd ieħor ikun ħajoqtlok issa ma mmorrux fl-estrem. Hemmhekk hemm argumenti ieħor. Mela allura m'intix favur dritt tal-ħajja b'mod assolut għax hemm ċirkostanzi u dawk tieħu pjaċir bihom għax imbagħad mill-liġi għall-prattika toħloq l-interpretazzjoni u dik wkoll hija parti mill-avukatura li tkun qed taħdem fiha. Bla dubju tul is-snin, I mean, qisu fis-snin reċenti l-nisa ġiet ukwali għar-raġel għax nisa dejjem kienu fi żvantaġġ f'ħafna affarijiet fil-ħajja. Però issa llum il-ġurnata u min qed jargumenta li morna l-estrem ieħor u ovvjament l-irġiel kważi qed jiblaw ċertu kanen. Taħseb li dawwa minnu? Mhuwiex ġust li l-ebda ikun hemm persuna oħra li jibla l-kanen, ġifieri inti tpoġġiha li inti qisek fi żvantaġġ. Fi żvantaġġ flok. Li inti tagħti vantaġġ għaliex ikun hemm ċertu kif naqbad ngħid żvantaġġ jien li nieħu vantaġġ bħala mara inħoss li għandi xi ħaġa nieqsa. Taf kif? Ġifieri però li nagħti vantaġġ lil xi ħadd, pereżempju f'maratona, li nagħti vantaġġ xi ħadd li meta tikkalkula d-distanza sa fejn irridu naslu tnejn biex jasal daqsi jekk m'għandux sieq taħdem, irid intih vantaġġ. Imma hemm kawża ġustifikata għalfejn tajtu l-vantaġġ. Għax ikkalkulajt, rajt id-distanza, rajt kemm niġri int, rajt kemm tiġri int, meta inti rajtek tiġri jiena, imma il-valur tiegħek ma naħsibx. Skont bliema burda tassibni. Imma għax evalwajt. U naħseb li dawn il-mekkaniżmi ftit ta' evalwazzjoni minn trends matul is-snin u matul anka elezzjonijiet li jkunu għaddejna minnhom u tara wkoll dan it-trends fejn wasluna tara l-innuqqas tal-mara dejjem kienet hemm. Però li nagħti vantaġġ lil mara imma ma nsostniex biex hi meta jkollha tfal, meta jkollha il-period, meta jkollha il-problemi li forsi għad trid titħarreġ għada il-mara ma ħarġitx f'dinja tax-xogħol fejn jirrikjedi specialization allura ċertu xogħlijiet qatt trid titħarreġ fihom, trid tidħol fihom, tgħidli hemmhekk jekk ma jkollniex dawk il-pakketti mal-mekkaniżmi, naħseb li xorta għadna fi żvantaġġ. U jista' mbagħad ipoġġi fi żvantaġġ persuni irġiel li ikunlhom potenzjal
u ma jaslux imħabba li jkun hemm limitazzjonijiet li rajt jiena nies validi li għal ftit voti ma telawx u sfortuna li forsi tara raġel ta' potenzjal li jista' jkun validu ma jitlax għaliex hemm il-mekkaniżmu, però is-sikkina taqta' miż-żewġ naħat. Issa jew ħadd tagħmel inċentiv għal perjodu ta' snin ħalli wieħed jerġa' joħroġ. Ma tistax tkun ta' dejjem, qatt naħseb niġu f'perjodu li jekk joħorġu ħafna nisa, il-mekkaniżmu u għalfejn le. Jiġifieri fil-verità, jekk ikun hemm il-bżonn għandu jiġi rivedut u japplika dejjem għall-irġiel. Alright, għandna wkoll hemm każijiet fejn il-ġenituri ovvjament meta ikollhom problemi bejniethom, ħafna ġiel jgergru fuqha. Jekk tiġi għas-separazzjoni kważi by default, jekk vera ma jkunx hemm xi ħaġa problema kbira bil-mara, toħodhom il-mara u r-raġel li gawdihom ftit sigħat biss matul il-ġimgħa u forsi ġurnata fil-weekend. Dejjisa mhux diskriminazzjoni wkoll. Insemmejt by default. By default hemm żewġ ġenituri, le għax it-tfal ikunu mela, jekk inti tagħmel assessment u naħseb l-ewwel ma jrid ikun hemm huwa li ikun hemm sistema li tirrikonoxxi dawn iż-żewġ ġenituri u mhix responsabbli t-tnejn u għandhomx obbligi u responsabbiltajiet li tul il-ħajja aħna ngħidu sa 18-il sena bħala minuri għax ikunu dipendenti fuq il-ġenituri, però jiena naħseb li tara ġenituri li jiqpaw ġenituri u fir-rwol ta' ġenituri sa' kemm jitala għajnejk. Però għajja nimxu mal-liġi, sa' 18-il sena obbligat inti li trabbi u tmantni. Anki għandek sa' 23 sena u għaltre jekk ikun hemm ġenituri u tista' teqba' tmantni ħal ħajtek jekk tixtieq, imma jekk ikunu qegħdin jistudjaw it-tfal u jkunu għadhom id-dar, jiġifieri jistudjaw studenti full time. Però fir-verità, jekk by default mhux ħanindirizzaw li għanna bżonn ikonna żewġ ġenituri responsabbli li rispettivament jekk tispiċċa relazzjoni tiegħi u tiegħek għax jien u int ma naqblux, m'għandux jeħel il-wilt u nneħħulu mid-drittijiet fundamentali tiegħu. Mela hemmhekk fejn konna qegħdin nitkellmu fuq id-drittijiet fundamentali, dak il-wilt ma jridx ikun inħarsu lejh bħala dipendenti tiegħi u tiegħek, isna aħna qed niddeċidu għalih, dak il-wilt għandu huwa uman għandu jkollu it-terza persuna b'mod indipendenti, b'mod imparzjali, jiġu mħarsa drittijiet tiegħu u irrispettivament aħna jekk naqblux jew le, għandna obbligu li nikkooperaw għaliex irdu nħarsu u niżguraw li dak il-wilt jekk jienu int niġu dikjarati responsabbli bħala ġenituri, irrispettivament inti x'taħseb fuqi jew trid tiqpa' tarani fil-ħajja, trid tikkoopera b'xi mod għaliex is-sistema timponi fuqna li ma naqgħux burden fuq l-istat. Issa għalfejn din, għaliex fl-aħħar mill-aħħar ikonna single parents li jieħdu l-akkomodazzjoni, jieħdu sussidji, jieħdu children's allowance, eccetera. Dawn huma affarijiet li joħroġhom l-istat u dawn huma mit-taxxi tan-nies. Però inti jekk trid tkun accountable, tibda tara li ma huma l-ġenituri li t-tfal għandhom jitrabbew magħhom. It-tfal għandhom jiġu ikun hemm il-manteniment mit-tnejn, mhux mir-raġel imma mbagħad ma jgawdix it-tifel jew it-tifla mill-aċċess u l-kuntatt dirett miegħu għaliex il-missier jew l-om u jew wieħed minnhom ikun biss il-pocket money, il-money box. Jiġifieri hemmhekk fejn wieħed irid jindirizza, ma ninsewx li il-manteniment huwa dritt, huwa obbligu, imma daqstant ieħor il-kuntatt dirett mat-tfal huwa obbligu wkoll biex tiġi żviluppata dik ir-relazzjoni maż-żewġ ġenituri. Jekk dan ma jkunx hemm, dak qed nkun qed nonqsu. X'ha jiġri? Nkun qed nagħti lok jiena li jkolli tfal jistgħu jitrabbew ma' ġenitur wieħed, l-ieħor jew l-oħra qegħdin gallerija jew jgħixu jew irabbu tfal oħrajn, mela ma' tfal oħrajn huma responsabbli. Imma ma' dan il-wilt ma kinux. U inti mill-esperjenza tiegħek tara li fejn ikun hemm problemi kbar bejn il-ġenituri, żewġ persuni responsabbli, it-tfal fl-aħħar mill-aħħar mbagħad ħajżviluppaw problemi l qudiem fil-ħajja tagħhom. Ma nistax ngħidlek li jiena psikologu jew jiena għandi xi kompetenzi li ngħidlek eżattament kif ħajkun l-impatt fuq it-tfal
Però mit-trends, mill-riċerka, mill-istudju, mill-mod kif tara li hemm ċirku vizzjuż li jekk jidħol pereżempju kelli problemi jew trabbejt ma' ġenituri jew ieħor, għandi iktar reżistenza lejn jew għandi iktar biża li nidħol f'ċertu relazzjonijiet u minn żmien għal żmien tibda tara li hemm pattern għaliex dawn ir-relazzjonijiet ma jirnexxilekx li inti tgħaddi minn dak il-perjodu ta' trial and error, perjodu ta' sfida, isek taqta' qalbek għaliex tibda taħseb li ħajerġa' jiġri bħal ma ġara lill-ommok u lill-missierek. Dawn huma trends. Trends tista' tgħid fotokopja jew tista' tgħid għax missier ġrali hekk, allura il-partner tiegħi ser jagħmel hekk jew missier immexa miegħi b'mod. Mhumiex, ġifieri fil-verità il-formazzjoni ta' tfal tista' tkisser dik it-trend, inti jekk imbagħad it-tfal jidħlu fi struttura li jkollhom dik il-protezzjoni alla volja il-ġenituri tagħhom ma jkunux qed jgħixu flimkien, imma jekk jindukrawhom b'dawk il-valuri li huma valuri ta' ċittadini li fl-aħħar mill-aħħar iridu jkabbruhom li tfal tagħhom mhux ikissruhom b'mod psikoloġiku u emottiv, allura id-distanza li inti tkun qed tgħix fiha fiżika mhix se taffettwa għaliex inti taf li parti oħra qiegħda hemm għalik u kważi anki għal xulxin meta jidħlu it-tfal. Issa għandna każijiet ukoll hemm ġraw kemm il-darba ta' irġiel li jispiċċaw arrestati għax ma jħallsux il-manteniment. Issa il-liġi fil-preżent tagħmel. Hemm nisa wkoll li jiġu arrestati għax għax il-liġi mhix qiegħda kontra l-irġiel li jiġu arrestati, ġifiri li tsus wara l-irġiel għax ma jmantnux, is-sus wara ġenituri li ma jmantnux. U naħseb irridu nidħlu biex nevitaw li ħajkonna irġiel li ma jmantnux, irridu nidħlu bi struttura, jkun hemm sistema li tkun mhux fil-kompetenza jew mhux immaneġjata mill-om u l-missier li mhumiex qegħdin jaqblu fuq dan il-manteniment, tkun immaneġjata minn sistema amministrattiva taf tkun l-istat, taf tkun privat, ġifieri whatever it is, li hemmhekk il-manteniment jiġi ikkalkulat. U jkun hemm assigurazzjoni kemm il-missier u kemm l-om jifhmu li t-tnejn li huma jridu joħorġu l-istess ammont u jikontribwixxu l-istess. Ħafna drabi l-irġiel intuhom l-impressjoni li huma biss qed joħorġu dik il-kontribuzzjoni, għaliex fil-verità dik il-kontribuzzjoni ma tkunx qed tara tissarraf f'relazzjoni mat-tifel jew mat-tifla, għax ma jkollokx dak il-kuntatt u ma jkollokx dik il-relazzjoni żviluppata. Allura tibda tħossok li inti qiegħed hemm biex tmantni u biex tagħti l-flus biss. Mentri li kieku jkun hemm id-gawdija ta' relazzjoni u id-gawdija ta' żewġ ġenituri, it-tnejn ikunu qegħdin imantnu. Ma jaqafx il-manteniment, ma jaqafx l-obbligu li inti tmantni, imma jkun indirizzat ġo font li inti tista' tgħid u b'garanzija tgħid jien u missieri it-tnejn qegħdin jikkontribwixxu għall-manteniment indaqs u it-tnejn qegħdin igawdu l-frott tal-wild tagħhom. U naħseb hemmhekk inkunu nistgħu naqtaw ma naqbilx le li fuq sitwazzjonijiet ta' manteniment għandek tmur il-ħabs. Le. Imma fuq sitwazzjoni li inti ma tikkontribwix għat-tifel jew tifla, għandu jkun hemm konsegwenzi li inti għall-inqas għal ċertu żmien ħadd irkupra ħassib l-assistenza, però mbagħad titħallas għal dik l-assistenza u titħallas anka lil dawn l-aġenziji li jkunu jistgħu jassistu. U fil-preżent hemm distinzjoni fil-liġi li speċi il-manteniment għax hemm mod ma tistax tħallsu eżempju għax hemm rat jew spiċċajt bla xogħol milli b'kapriċċ. Speċi għandek il-flus inti ma trix tagħti kontribut għat-tifel jew tifla tiegħek. X'jiġri f'kuntest ta' relazzjoni li jkunu qegħdin jgħixu flimkien? Hemm ħafna minn dawn. Jiġifieri għalfejn irridu nagħmlu distinzjoni bejn tnejn min-nies li qegħdin f'separazzjoni jew f'xi kawża ta' separazzjoni. U tnejn min-nies li qegħdin id-dar u llum qomt marida jien jew qomt li ma nistax jew tlift ix-xogħol bħala omm u minn għada ser ikolli
jekk qabel kienet qiegħed id-dar il-missier, jew kien qiegħed qed ikun iktar iwassal it-tfal lill-missier jew iktar viċin ta' ċertu obbligi ngħidu hekk iwassalhom l-iskola, għax jien kont noħroġ naħdem kmieni. Issa li qiegħda d-dar ħanibda nieħu dawk l-obbligi u forsi xxiftja ir-responsabbilta li joħroġ jaħdem il-missier. Dawn huma komunikazzjoni, din hija komunikazzjoni li ssir bejn ġenituri normali li għandhom it-tfal. Għalfejn m'għandix tiqpa ssir bejn ġenituri li anki ma jkunux qed jgħixu flimkien taħt l-istess dar. Li jekk hemm il-bżonnijiet, xi ħadd minnhom dik il-kooperazzjoni trid tissarraf li issa mela allura inti ma tistax tmantni bil-flus. Imma nista' ikolli lodging pereżempju nakkomodak u tiġi għandi għal ċertu perjodu li fejn nista' xorta mmantnik, imma immantnik jissarraf bħal meta tagħmel xirja u minn qabel kienu jagħmlu jiswa hekk sin għandi xi ħaġa ta' valur. Waj ma mhix likwida, allura ħantik dal-vażun u inti ttini l-flus. Ifhimni, it-tfal mhux proprjetà, hemm ħafna x'jista' jsir. Sempliċiment tkun les li tikkopera. Mela, issa jisa ukoll dal-aħħar daħlet daqsxejn trend. Ovvjament mhux kulħadd f'minoranza tista' tgħid assoluta li da jkollok ċertu nies fil-għodu jqumu u jgħidu jiena iddeċidejt li jrid ikolli baby. La jkollhom partner, ġielu ma jkollhom xejn. Qed taħseb li però qisna ġejna li donnu it-tfal qisek mort tixtrihom għand it-toy shop. Dik ma taħsibx li ħadd affettwa wkoll forsi fi problemi l-qoddim. Le, jekk jiena kapaċi nrabbi jew le, dik kwistjoni oħra li qed tgħidli, però li qed issemmi inti hija pjuttost preokkupanti il-fatt jekk inħarsu lejn it-tfal bħala proprjetà mill-premessa, le. Mill-premessa timmorru kontra kull dritt fundamentali ta' dawk it-tfal li huma jiġu meqjusa meta jiġu fid-dinja bħala individwi li għandhom id-drittijiet tagħhom. Irrispettivament minn dak li jkunu jridu jimponu il-ġenituri. Tgħidli imma meta jkunu żgħar nażlulhom ir-reliġjon, nażlulhom fejn imorru jistudjaw bħala skola, ngħidulhom forsi kif għandhom iġibu ruhom, x'għandhom jilbsu, eċetera, eċetera. Però qed naraw ukoll ħafna studju u ħafna fejn inti trid anke minn età żgħira it-tfal idderrihom li huma parteċipi fid-deċiżjoni. Tħallihom li jagħmlu li jridu, le, għaliex hemm id-dixxiplina u jridu jitalmu wkoll għax id-dixxiplina trid tiġi abbażi ta' esperjenzi ta' valur li għandu l-adult. Id-dixxiplina abbażi ta' dixxiplina li ma tħallix frott mhix tajba wkoll fejn qabel konna naraw swat. Għax jiena biex niddixxiplinak insawtek intik xeba. Min jaf kemm xi kultant anke bil-wooden spoon, lajtajjed. Jiġifieri, okej, meta kien ġustifikat u ma ngħidx li forsi kienet ħażina, però fejn mhuwiex ġustifikat. Bla dubju hija ħażina, għaliex liema persuna adulta naċċettaw li xi ħadd għax ma jaqbilx magħha qed ilu ġew wiċċu. Liema. Allura x-tfal naċċettawha? Le. Mela kbirna, evolvejna, żviluppajna minn dawk l-użanzi u dawk il-prattiċi għal sitwazzjoni llum li ngħidu mhux aċċettabbli. Evolvejna tali wkoll li għandek tfal li ta' 16-il sena jistgħu jażlu il-min iridu, pereżempju jmorru jivvutaw, jażlu wkoll li jiżżewġu pereżempju jekk inti tkun anka bil-konsens u tkun tħalt fi struttura li verament hemm element ta' responsabilità jekk inti tħalt għal dan il-kuntratt ta' żwieġ jew unjoni. Għandek sitwazzjoni fejn tara tfal ta' età ta' 16-il sena li jemanċipaw ruhom anka fil-business tal-familja u jieħdu ċertu deċiżjonijiet. Ġifieri dawk Met ngħid tfal, għalfejn ngħid tfal, tfal tfisser minuri għal-liġi. Għax aħna tfal naħsbu ta' nitkellmu dwar tfal, isna sentej 3, 4, 5 snin. Imma għal-liġi 17-il sena għadek minor. Ġifieri fejn hemm ċirkostanzi li meta mhuwiex aċċettabbli li f'każ li inti m'għandekx ġenituri jipproteġik, inti irrispettivament il-min għandek jipproteġik, għandek jew għandek ġenituri responsabbli jew ġenituri fatwali 2 jew 1 fil-każ li qed li inti jkun persuna
waħdu li qed irabbi, xorta għandu jibbenefika u hekk tajt il-liġi mill-protezzjoni tal-istat. Iġifieri lil dan il-wilt, lil dan il-minuri, l-istat qed taraħ bħala uman individwu li huwa obbligati ħares u għalhekk għandna il-direttorati għal-ħarsien ta' tfal iħares il-protezzjoni u drittijiet tagħhom bħala umani fin-nuqqas li jagħmluha il-ġenituri wkoll. Ġenituri huma added value għat-trobbija ta' dawk iċ-ċittadini, ta' dawk it-tfal li huma għalata bitada ċittadini u l-ġenerazzjoni ġdida. Ġifieri inti mekkaniżmu bħala ġenitur li inti għandek l-obbligu li jittella ċittadin denju, però m'għandekx l-ebda dritt li tużaħ bħala proprjetà u fl-imkien fil-liġijiet m'għandu jkun hemm dik l-interpretazzjoni li l-awtorità tal-ġenituri hija awtorità li toħnoq id-drittijiet fundamentali ta' tfal li jiġu eżerċitati rispettivament jaqblux il-ġenituri. Issa problema oħra li fis-sens minn dejjem kienet il-problema ta' droga, imma donnu iktar ma jgħaddi żmien iktar qed tigrafa tista' tgħid kullum kien. Ekon ovvjament ġenituri li għandhom problemi ta' drogi. Jew naħa jew oħra. Issa ekon hemm eżempju ngħidu mara kollha r-raġel li jabbuża mid-droga b'mod konsistenti, forsi ġieli jkun qabli vjolenti wkoll ħabba l-użu eċċessiv, u di ma tkunx tridu jara tfal li huma tiegħu wkoll. Hemmhekk x'qed jiġri kemm bħala liġi u fil-verità x'jiġri wkoll. Għax naħseb hija problema kbira. ċirkostanzi fil-magħluq ngħidlek inkwetanti, anke jien nista' x'qed jiġri. Għax tant qed naraw li mhux jiena ma jinkwetawnix daqstant għax la tidħol f'sistema ta' qorti għandek struttura li it is known to the institutions li hemm din iċ-ċirkostanza b'xi mod u maniera ġiet flagged u hemm xi tip issa tajjeb ħażin biżżejjed dak kwistjoni oħra. Però l-inqas ġie flagged. X'qed isir fil-magħluq inkwetanti ħafna. Għaliex dik il-persuna jistgħu jkunu inti semmejt u missier. Jista' tkun it-tnejn li qed jużaw, it-tnejn li qed jindunaw x'qed jagħmlu u tfal qegħdin f'dik iċ-ċirkostanza u meta jindunaw ikun ftit tard wisq li għaliex id-disgwit u l-konflitt ikun laħaq ċertu livell li bil-fors sar ikollok tieħu deċiżjonijiet drastiċi u it-tfal jittieħdu jew minn xi ġenitur jew miż-żewġ ġenituri. Jiena li nappella u li naħdem ħafna fuq u l-prevenzjoni. Għaliex irridu ndaħlu l-kultura ta' ġenituri responsabbli? Għaliex meta jkun hemm dawn is-sintomi, dan il-ġenitur għandu dritt li jkollu l-assistenza, però iż-żewġ ġenituri jridu jkunu ukoll obbligati li jissottomettu ruhom għal terapija tal-familja, għal taħriġ kif ħan inqalaw minna din is-sitwazzjoni flimkien. Inut li ħanu noqogħdu nippuntaw sumajna lej ġenitor jew ieħor, jekk mhuwiex idoniju li jibqa' fid-dar, jekk qed ikun ta' influenza ħażina, hemm ċirkostanzi li jessassjawk jaraw u jtuk l-assistenza biex inti tkun tista' toħroġ minna. Jekk twebbas rasek u ma trix toħroġ minn dik is-sitwazzjoni, hemm konsegwenzi ikbar għax imbagħad dak il-ftit proporzjon ta' aċċess li kien ħajkollok għaliex inti turi buona volontà li terġa' tirranġa ħadd itilfu għax il-konsegwenzi ħajkunu iktar ħoroġ. Però dawn il-livelli ta' konsegwenzi jridu jibqgħu hemmhekk għalfejn. Għaliex jekk ma jkunx hemm tip ta' konsegwenza li inti titlef l-aċċess, titlef iċ-ċans li tkun qiegħda ma' persuni oħrajn li feta tenera ma tantx ikunu qed jifhmu jekk intix in-normalità dik jew inkella. Żgur da għalihom taf jikbru dik in-normalità li tixrob u ssib dejjem ix-xorb fuq il-mejda u nixorbu żewġ tiflix kien imbit sa tlieta u mbagħad jiġu l-ħbieb id-dar u nixorbu iktar u mbagħad forsi mpejpu għalihom normali. Imma dal-kampanji kollha li nagħmlu fuq l-użu u s-sustanza u s-sustanza li tagħmillek
il-ħsara u s-sustanza li tista' tiġi addictive, jiġifieri inti tittoqgħod attent ħafna iktar, mhux ma tixrobx, pereżempju toħrob, imma jekk inti għandek pro-addicted, li inti taf li malli ħadd miżgrok ħadd iqpa' d-dej u ħadd iħu tnejn, mela allura dak li lilek ma jagħmellekx ta' ħażin. Jew tajjeb, ħanajdu li ħajaffettwa niżgur ħażin. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar trid tiġi derġgħu ngħid ir-responsabilità ta' dawk il-ġenituri li imorru jfittxu l-għajnuna fi żmien li jistgħu flimkien jirkupraw u jgħinu lil xulxin. Hija sfortuna meta tara li ċertu sitwazzjonijiet jilħu ċertu livell li jkollok inti titlef kull tip ta' komunikazzjoni, kull mezz li tista' tasal għal qbil, kull mezz li tista' tikkoopera mal-persuna l-oħra, anki jekk naqblu li ma naqblux, naqblu li mhux se neqgħu flimkien, naqblu li ħajkonna niddividu, però naqblu li ħanejnu lil xulxin. Fl-aħħar mill-aħħar għal min? Għall-benefiċċju tat-tfal tagħna. Issa reċentament kien hawn xi tibdil ukoll u kien hawn ħafna polemiki tista' tgħid fuq il-liġi kemm wieħed jista' jżomm droga. Għax issa min qed jgħid li ovvjament ġibna iktar id-droga aċċessibbli tipo għal kulħadd u anke f'ammonti ikbar, u min qed jgħid biex forsi ngħinu l-vittmi jekk jispiċċaw daw jidħlu l-qorti hekk. Inti fuq għax taħseb di? Speċi jisna jien nemmen li jien meta kont żgħir jiena l-iskola niftakar kienu jiġu jgħalmuna fuq kull droga li kienu kun hemm fis-suq u kemm ħażina u dal-affarijiet, però mbagħad fl-istess nifsi jisnet ngħidu u jwek tieħu droga lik imma m'hemmx dawk il-konsegwenzi kollha. Fejn għax dak li jkun jisbu naħseb minn ikun ftit fraġli ħajjitgerfex. Ekku. Fejn ikun hemm il-fraġilità u nemmen li naħseb tant ġejna f'sitwazzjoni individwalista fil-ħajja li mhux qegħdin nirrealizzaw li għandna problema bħala individwi, allura qbajna għaddejjin li bit-tali impressjoni li m'hemmx skop għalfejn jiena nitlob għall-għajnuna, irrid niġi fi stat estrem li kważi tkissrit lill-familja, eċetera, biex nirrealizza li qiegħed ġo problema. Issa, jekk xi kultant kenna dawn is-sitwazzjonijiet u fil-proċess kien tabu, illum jekk inti għaddej minna, jekk inti għaddejja minn din is-ċirkostanza, saret iktar fil-miftuħ, għax hawn iktar awareness u hawn iktar nies li kif qed tgħid inti huma kontra liberalizzazzjoni u proċess li kważi ħajħalli l-individwu jiddeċiedi jekk jitkissirx jew ikomplix. Però il-liġijiet u s-suq ħanajdu hekk ma tantx tista' tirregolah jekk ma tidħolx tibda tirregola l-użu għaliex is-suq li hu, jiġifieri l-underground, il-black market, mhux se jirnexxielek. Mhux se jirnexxielek. Anke mamudiji fuq il-dirja li inti tiqpa ma tindirizzax li hawn problema. Li tiqpa ma tindirizzax li hemm min qed juża b'mod regolari. Tajli tajjeb u ħażin, imma tindirizza, tirrikonoxxi li dan mill-lum għall-għada mhux se jinbidel, mhux se jnaqqas. Issa min il-preokkupazzjoni forsi tiegħek min ma bedix jieħu droga ħajru din il-biċċa xogħol taħseb li hemm limitazzjoni u mbagħad ikompli minn ħaġa l-oħra. Naħseb li flimkien in parallel ma' din il-mod ta' kif irridu nirregolarizzaw il-ġungla li hemm, għax fil-verità hija ġungla. Mhux hekk la. Issa, hemm żewġ, issa jew tħalliha ġungla, allura inti tħalli l-liġijiet stretti u kważi fl-estrem tagħhom u fl-estremità tagħhom ħajasal biss dak il-persuna li inqabad u dak li huwa estrem, li wasal f'ċertu livelli li ġie espost li qed jagħmel użu. Jew inkella tibda tara wkoll u jibdew joħorġu niċċeċ ta' nies li tajt tista' tevalwa verament kemm hija problema u kemm trid taħdem għal prevenzjoni u kemm trid taħdem biex kif konna nagħmlu meta konna żgħar, meta jiġi xi ħadd ibeżżak.
u jgħidlek b'dak li jgħidlek u bir-realtajiet li jgħidlek u jgħaddilek, inti ma tirriskjax, ma tmiss ma' sustanza, kemm qed inkunu effettivi fil-lat preventiv, naħseb li hemm l-infurzar li jmur magħha għax inti meta tara li hemm l-infurzar u hemm il-prevenzjoni b'saħħitha, u mbagħad b'xi mod u maniera il-każijiet tispera ta' nies li ma jridux akkosta kollox ikunu regolati, ma jridux akkosta kollox li jiġu mħarsa, ma jridux akkosta kollox li inti toffrilhom l-assistenza u joħorġu minnha. B'dawk, bir-regolament u mingħajru, bil-mikxuf, bil-moħbi, jew inkella xorta ħajjibqgħu. Nippreferi nkun naf in-nies fejn qegħdin at that stage, imma mhijiex trend. Jiena sa fejn kun naf fejn qegħdin, nixtieqha tkun trend qasira bħal meta semmejna tal-mekkaniżmu biex naraw u ninċentivaw biex inkunu nistgħu niġbru jekk inti tieħu dak l-użu ħalli tibda tillimita. Però mbagħad at a certain stage irridu nerġgħu immorru lura u ngħidu isma' jiena għax naf li qed teżisti din il-problema, ħanara kif ħanirregola. Però huwa ġustifikat li jiena xi ħaġa ta' sustanza ħażina ngħidilha illum abbażi tal-ebda riċerka ngħidilha li mhijiex tajba, li mhix ħażina li saret tajba. Jiena nerġa' ngħidlek m'iniex persuna li għamilt użu minn ċertu, ma nistax ngħidlek li jew nifhem għalfejn tista' tħallini inkompli għaddej minn din is-sitwazzjoni għaliex meta ħdimt ma' persuni li jużaw jew rajt esperjenzi fis-soċjal, rajt esperjenzi li kif rajt inti u kif naraw anka fuq is-social media llum jokorbu għal kieku kellhom il-mezz xi ħadd waqqafhom u kien hemm xi sistema ta' deterrent. Li ma jkunx hemm sistema ta' deterrent, b'xi mod u maniera jiena inħoss li nkunu qegħdin nonqsu mis-saħħa li jista' tiġi naturalment protetta għaliex fl-aħħar mill-aħħar x'tagħmilek l-użu ta' droga, x'jagħmilek ix-xorb, x'jagħmilek ħanajdu hekk is-sess li mhuwiex ikkontrollat. Ikun dannu għalik bħala persuna. Għax jew jaqbdek xi mikrobu, jew ikollok ċertu organi li tant tkun tajthom sustanza u tant tkun użajt li tispiċċa is-saħħa tiegħek tiġi imminata, allura fl-aħħar mill-aħħar wara dak iċ-ċiklu jiena rrid nara li s-saħħa tal-bniedem u nerġgħu immorru għad-drittijiet umani. Is-saħħa tal-bniedem mhux biss jekk teriqx jew le, imma jekk tkunx fi proċess li qed titkisser u ġbartekx u tajtek sistema preventiva jew sistema li taqalak minn fejn qiegħda. Mela, qalu li jiena ma nafx hekk vera forsi tista' tikkonferma inti. Għaw xi ovvjament nies li jkollhom aċċess għat-tfal fi ftit ġranet ħabba xi problemi partikolari. Issa, jekk di ikollhom eżempju inna fit-tfal il-birthday u dal-birthday jiġi l-ħadd jew public holiday. Daw jitilfu dik il-ġurnata x'ovvjament ma jkunx hemm social workers u hekk available u hekk. Taħseb jekk huwa minnu daw l-affarijiet kważi għandhom jiġu 24/7 fil-verità. Ovvjament rridu nżidu riżorsi u mhux qed ngħid jiena li minnu social worker irid ma jitħallas fimt jew għax da ovvjament ħadd ma jagħmel xejn. Millum għall-għada ma tistax tippretendi li s-sitwazzjoni jew sistema li ma kellix dawn it-tip ta' riżorsi ma kienx qed tikkejterja għal dawn l-eventwalitajiet. Irridu jidħlu fi pjan strateġiku, pjan li jilqa għan-nuqqas ta' riżorsi li jkollok u tipprova timmitiga kemm jista' jkun dak l-effetti li mhuwiex raġunati, effetti li ma il-buon sens jgħidlek imma ġifieri jintlift li nkun mat-tifel għaliex waqgħet fuq public holiday. Ġifieri il-buon sens kif ħatfehmu. Inti trid tara hemm ġustifikazzjoni għal kull
deċiżjoni, imma ġustifikata u rraġunata trid tkun. Ġifieri irridu mmorru lil minn dak li aħna ħin kollu rridu niġġustifikaw u issa rridu nkunu proattivi u mhux reattivi għaliex ġustifikazzjoni m'għadix iktar raġuni valida, m'għadix iktar konsegwenza ta' dik id-deċiżjoni valida, issa rridu mmorru għal kif ser inkunu qegħdin nagħtu raġunijiet validi lil tifel u tifla li għal kemm huma żgħar mhumiex boloħ. Ġifieri jiftakru li f'dik it-tali ġurnata jien ma stajtx inkun ma' ġenitur minnhom għax u tajt għax iċ-ċentru parrokjali ħad deċiżjoni fil-praċett X. Kienet ġustifikata jgħidlek kien ġustifikata xi ma nistax ikolli persuna noqgħod niċċekkja u nara unknown father, unknown di, unknown de, għax m'għandix dawk ir-riżorsi, imma nirraġunaw li mhuwiex ġustifikat irridu nagħtu raġuni lil dan it-tifel u dan it-tifla li inti fil-praċett u fil-griżma da baqa' jiftakar stampa ġo moħħu li s-sistema naqsitu. Issa, ġustifikazzjoni tal-sistema illum il-ġurnata qegħdin naraw għax dejjem qed nevolvu. Li mhuwiex biżżejjed. X'ħan nagħmlu? Issa hemm tul is-snin kif bdejna fil-bidu tal-programm daħlu liġijiet biex ovvjament niddefendu lin-nisa għax fil-verità jien niftakar żmien meta konna żgħar, speċi anke ikun hemm irġiel jittantaw in-nisa b'mod li volda jaqbdu jmorru jmissuhom u dal-affarijiet jiena paċe fil-naħseb laħquh bħala ħafna nies. Però illum il-ġurnata mbagħad ma taħsibx li morna f'estrem ieħor li eżempju jien naf anke tħares lejn mara jew eżempju tgħidilha li kważi għamilt l-aħħar tad-dinja mbagħad għandna każijiet fejn ikunu serjissimi ta' abbuż sfaċċat u għax forsi dak li jkun bulli jew ġieli ma nafx jibżgħu minnhom l-awtoritajiet u kellna anke nies irġiel li qatlu nisa u kienet ovvja li ħatasaldi li ħajabbużawhom serjament. Mela forsi ma dak il-ġuvni naf ikollu 15 ikun għadu naqiblaħ jew 16 sena u jgħid waħda jgħidilha li nagħmlu xogħbieħ u speċi xi ħaġa ħażina gravissima. U mbagħad affarijiet serji donna noqogħdu nistennew il-bajtra ta' ħafna l-ewwel isir il-murder jew xi ħaġa serja. Li għadna billi kien hemm każ hemm barra għadna m'hawnx min jgħid il xi ħadd tawlili, pereżempju, u ma jaqla xejn għax ma jkun ġara xejn. Jiġifieri, dan tawlili mar quddiem ġudikant individu. Forsi kieku mar quddiem ġudikant ieħor, imma min mhux ħanidħol fil-merti ta' dak il-każ. Jien merita li kien jiġi jkun hemm il-konsegwenzi għal dak l-aġir tiegħu. Ġifieri mhux se nidħol fil-każ per se. Ma jekk jinbidel il-ġudikant u jħoss li l-ġudikant għandu jimponi fuq din is-sitwazzjoni u jagħti messaġġ u jagħti talima ta' lawlili x'impatt ħallit fuq il-vittma, allura hija ġustifikata x'hekk l-impatt kien impatt li sa tgħidli ħanibqgħu fuq l-awlili għax awlili kemm hija awlili tgħidli hija xi ħaġa umoristika. Imma jekk awlili kuljum u fil-moħħbi jien għamiltlek xi ħaġa imma nstema' tawlili biss. Le, korrajt, affarijiet differenti. Allura hemm affarijiet differenti. U allura iċ-ċirkostanzi x'irrid ngħidlek? Iċ-ċirkostanzi ma tistax taqbadhom għax hija xi ħaġa suġġettiva jew xi ħaġa li jien għamilta ta' darba. Jista' jkun li meta ħankunu qegħdin naraw dan it-trends fuq in-nisa, jista' jkun li għandna trends fuq l-irġiel u għandna bżonn nidentifikaw nerġa' mmur lura drittijiet umani li ma jarawx la ġeneru u laqas uċuħ, la buli u lanqas persuna fjakka u beżana u ma tafx kif u fejn ħatmur is-semma leħena, ġifieri fejn kellna sitwazzjoni ta' violenza domestika, kienet ħafna tabu, ħafna diffiċli llum flimkien ma' dik il-promozzjoni u l-arfin biex inti toħroġ titkellem. Hemm ukoll servizzi li tuk and empower you, ġifieri jgħinuk li inti mhux ħriġ titkellem u rġajt mort lura dik is-sitwazzjoni, ma ħriġ titkellem u għandek armata ta' protezzjoni. Hekk irridu nkomplu nagħmlu, jekk aħna ngħidu isma' li inti tiħeresja li inti
toqgħod tinki, li inti titkellem mod dispreċċattiv, li inti toqgħod forsi tipprovoka anke ċertu irġiel jiġu provokati. Jiġifieri jiena mhux bħala mara ta' kollox tajjeb. Le, mhux anzi Jiġifieri qed tkun felli verament għax jiġifieri jiġru meġġiex naħadu. jiġru meġġiex naħat. Mela ejja nneħħu l-element ta' ġeneru u ngħidu ejja nieħdu s-sitwazzjoni li hi. U għandek id-dritt dejjem int minn int, irrispettivament l-età u anke il-ġeneru tiegħek tista' tkun trans, LGBTI, fis-sens gay, tista' mhux ħadd illimitak. U fejn ħammur nirrapporta ħajjikkunsidrani skont kif ġejt affettwat għax jekk kienx mara jew le, dak il-ħażin. Qed tifhem jiġifieri jekk inti ħatmur u għandek id-dritt tirrapporta, daqs mara u daqs raġel u daqs li kieku kont tifel u daqs li kieku kont trans, għandek l-istess ċans li tmexxi l-qudiem u tagħti l-evidenza ta' kemm ġejt impattat ħażin b'dak l-aġir. Mbagħad tistenna li jkun hemm ġudikazzjoni li hija ġusta u li hija ekwa, jiġifieri proporzjonata ma' dak li jkun sar. Issa, ħanarawk xi darba fil-politika, lilek għax għadek żgħira. Arani. Għala lew. Ma naf. Għandna bżonn nies li jkunu ovvjament ta' ċertu intelligenza u naħseb meġġiex naħat. Hemm bżonn li jkun hemm iktar. Li qed tara dan il-valur u nirringrazzjak tal-fiduċja, ġifieri għax mhix xi ħaġa li a walk in the park li inti toħroġ għall-politika. Ġifieri jiena għamilt pass u rtirajt minnu għaliex ħassejt li jiena għandi nkun responsabbli għaliex il-mamudja fil-politika ma tiġix dak kif qed ngħidu jkollok il-ġenituri jagħmduk. Imma jien xtaqt li jien lil innifsi mmur nippreżenta ruħi għall-mamudja taf kif inkun preparata. U naħseb li f'dan l-aspett immaturajt u rrid li nifhem kif taħdem il-politika. Politika jiena lija politika tfisser policies, tfisser ħidma, tara, tirriċerka, tikteb, tidraftja, tevalwa, tiddiskuti, tasal għal konklużjonijiet imma mbagħad tasal għas soluzzjonijiet. Dik it-tip ta' politika toġobni. Fejn hija politika diviżiva u politika jien irrid nieħu tiegħi u dak li għandek tajt inti kollu ħażin jew lanqas biss irrid nisimgħu, dak mhux it-tip ta' politika li dejjem attiratni. Però nemmen li mill-esperjenza tiegħi bħala avukat u li ħdimt ħafna fuq id-drittijiet umani, diplomazija, anki studjajt fil-qasam tal-liġijiet Ewropej. Neqpa nagħti kontribut iva. Issa, inti personali, kontra jew favur l-abort, tipo, għaxa, jisnalna żewġ estremi, jew grupp li ma jrid assolutament voldri kważi jiġri l-abort issemmi u lux għax huwa qtil dejjem, u mbagħad għandek l-estrem li jħolli daw jekk għandek 9 xhur tqala wkoll għalihom mhux problema. Inti fejn qiegħda between ħanajdek, qed issaqsini bħala mara, issaqsinix bħala għax għamilt id-domanda tal-politika qabel l-abort. Issek irrid nittimbra ruħi ma li. Le, individwa bħala individwu. Għaliex kif dejjem għadt u kif dejjem anke f'daw l-affarijiet, trid timmatura u tara. Għalfejn ikun hemm partiti, għalfejn ikun hemm mewġa, għalfejn ikun hemm kampanji ta' ċertu toqol. U fi żmienhom u ħafna kampanji xi kultant ma jkunux fi żmienhom laqqas. Bħala mara ħanitkellem, jiena għandi tifla hu, jiġifieri meta nibda ngħid isma' kienet pjanata, ma kienx pjanata, le ma kienx pjanata. Ġifieri semmejtlek fil-bidu kelli qudiemi ħafna sitwazzjonijiet li ngħid irrid nesperimenta, rrid inkompli l-karriera, ma rridx niġi f'sitwazzjoni li bil-fors irrid niddeċiedi li ma direzzjoni nieħu hekk ċumpum. Naħseb
li kieku kont favur l-individualizmu u nħares lejn lejja bħala mara, kien ikun hemm ċirkostanzi li xi ħadd kien jgħidli mus inti ħajkollok tarbija u Tkisser ħajtek. U kien hemm min qalli, mela le, kien hemm min qalli, imma jien il-valur tiegħi lejn il-familja dejjem tajtu priorità. Issa familja tista' tkun jien u tarbija. Imma dejjem tajtu dik il-priorità. Nemmen li hemm nisa li jistgħu ma jindhomx dik il-priorità f'ħajjithom. Jagħmlu tajjeb, jagħmlu ħażin, hemm konsegwenzi li jridu jgħixu bihom. Jien ma nippromovix dik il-konsegwenza għaliex lili ma kienx xezzata mill-liġi żgur. Bħala persuna, jien kif jien, ma nistax nidħolu niġġudika, però jekk naqbilx mal-abort, ma naqbilx. Li jiena għandi tarbija viabli, għandi pariri mill-mediċi li it-tarbija tista' tiġi fid-dinja u nneħħi dak neskludi ġifieri l-esperti li qed jgħidu li tarbija tiegħi jekk ma rridix jien u jkun hemm nerġa' ngħidlek ma' kull sitwazzjoni ta' sfida għandu jkun hemm pattern, struttura li tkun tista' tassisti il-min qiegħed f'dik l-isfida. Mela llum għandna l-adozzjoni. Adozzjoni, struttura li hija metakoluża ħafna, tindirizza ħafna u tipproteġi ħafna li tfal li jkunu ħajġu adottati, skrutinju, ma ngħidlekx eżaġerat imma bżonn już, però allura jekk għandna ferħ li nġibu tfal għand familji li ma jkunux jistgħu jkollu tfal, jiena naħseb li qabel ma tiġi għal deċiżjoni Malta tista' tkun champion f'dan l-aspett li tant tagħti support, tant u teskludi awtomatikament kull ċans li jkun hemm li inti ser toqtol tarbija se tgħaddi minn abort, ngħidu hekk għax it-tarbija jekk ma tkunx vijabbli, ma tkunx vijabbli, mhux abort, miscarriage mhux abort. Mhux hekk bla dubju. Imħabba kondizzjonijiet u il-tim mediku jagħti rakkomandazzjonijiet mhux abort, għax jekk nemmen fl-istituzzjoni tal-mediċina u qed intija għaliex huma il-faktotum fl-aħħar mill-aħħar. Allura intihom dak is-saħħa li jagħtu dak il-parir. Però jekk huma jgħidu li allura deċiżjoni tiġi individwalista. Jem jista' jkun jien bħala persuna inkun nixtieq li nagħta l-assistenza kollha meħtieġa u jekk nista' ngħaddi minnha u noffri t-tarbija lil ġenituri li ħajrabbuha u ħajkunu kuntenti, ma nħossniex tajjeb le bħala persuna li mhijiex forsi il-femminista, il-lat femminista, għaliex il-lat femminista jitkellem u jara l-individu u nifhimhom għaliex hemm ċirkostanzi li wieħed irid jindirizza, hemm ċirkostanzi li wieħed irid jindirizza. Ġifieri di mhux a black and white, din hija fejn iċ-ċirkostanza tkun purely individwalista. Ma naqbilx magħha. Ma fejn ma naslux sem u jkun hemm raġuni valida mhux ġustifikat biss. Hemmhekk wieħed irid jiddialoga. All right. Issa hemm kwistjoni oħra wkoll li nisimgħu ħafna dwarha u naħseb anke fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew donnu fl-Ewropa u anke Malta tkun daqsxejn hija l-politically correct dal-aħħar sirna snin. Fil-verità ma tistax titkellem fuq ħafna issues jew titqgħod taħseb qabel titkellem x'ħatejt eżatt biex ma toffendix il dak il-ieħor l-oħra li għalija mill-libertà xejn fil-verità. U donnu ħafna nies qed jiddejqu biha di u nemmen jien qed tħalli ħafna nies barra mill-politika ħabbek ukoll għax donnu l-problemi kif semmejt inti kulħadd jaf x'inhuma ta' kull pajjiż. Però mbagħad ma li tibda titkellem jibdew jattakkawk minn hemm min-naħa l-oħra għax hekk ma tistax titkellem hemmhekk donnu sar. Ir-reliġjon tfajnija fil-ġemp li speċi m'għandix taqsam iktar mal-pajjiż u l-istat li huwa sew. Però mbagħad donna daħħalna daw isa reliġjon ġdida jien nara li jisma' dawwa tajjeb laqqas biss tista' titkellem fuq kważi. Inti x'taħseb li fuq għax hekk donna qed nagħlqu ħalq in-nies bil-pulit.
Ġifieri tettaj li nimponi sistema fuqek li qabel kienet fajnejja tkun ħażina u issa ġiet aċċettabbli. Ekku, dak m'għandux dritt jitkellem illum minn qed iddejqu. Jgħid isma' jien ma naqbilx magħha mhux Ma minn fejn jittieħidlek id-dritt li titkellem? Għax naħseb qed Għax ikollna qed nibżaw? Parti minna naħseb qed nibżaw, ma naħseb huwa fatt ukoll li donnu kull ħaġa eżempju li jinqala jien naf fejn tidħol razza fejn reliġjon fejn forsi twemmin anka f'reliġjonijiet partikolari. Donnu nies qed joqogħdu attenti għax jgħidulek int antikwat u kważi m'għandekx dritt titkellem. Ma kellna sitwazzjoni reċenti ħafna fejn xi ħadd jiena naħseb li inti m'għandix għandi nibbenjak u għandi s-sistema lilek twarbek għax inti taħsibha mod u l-awtorità tajt isma' hemm il-freedom of expression, hemm il-freedom ġifieri fl-aħħar mill-aħħar ħalli n-nies jinġudikaw. Tajjeb ħażin għaliex imbagħad meta tiġi tara l-estremità u l-estremiżmu qatt m'għamel ġid fil-verità u rajna l-konsegwenzi tiegħu kemm f'kuntest Ewropew li kellna devastazzjoni sħiħa biex nerġgħu nirkupraw mill-faxxiżmu. Għax ġifieri fl-aħħar mill-aħħar inti xi trid ikollok bilanċ li fejn issemma l-opinjoni tiegħek m'intix ħadd tiġi ikkalpestat għax inti semmajt l-opinjoni tiegħek, però lanqas li inti l-opinjoni tiegħek malli semmajta kważi fl-aħħar mill-aħħar taf li ma tiswal xejn għax kif qed tgħid inti għax hemm diġà minnu an overpowering voice li speċi inti tajt qed idejquni r-razzisti. Imma tant qed inħalli razzisti. Tant qed inħalli element razzista bl-iskuża tal-freedom of expression li kważi mbagħad daw il-vuċijiet li għajdu qed idejquni u ma nistgħux naċċettaw iktar razziżmu jispiċċaw fil-minoranza fejn tibda tajt aħjar ikollna fil-minoranza nies li verament qegħdin jesprimu l-element razzist. X'jagħmel razzist, x'jagħmel xi ħaġa li mhijiex aċċettata llum there again. U mbagħad tgħidli x'jagħmel. Għax m'għandix id-dritt li nesprimi ruħi u m'għandix id-dritt li jien jekk ma wassalx għal konsegwenzi u ma nkunx qed noqtol jien in-nies jew ma nkunx qed inżommhom jien il-barra nesprimi ruħi ngħid jien nippreferi abjad milli aħdar jew roża jew blu. Taf kif? Jiġifieri m'għandix dritt ngħidha jien m'għandix l-awtorità li waqqafhom u nerriqhom in-nies li jiġu blu, orange u safrani, imma kont qiegħed f'parti, kont qiegħed fuq programm, u rrid nesprimi ruħi kif normalment nesprimi ruħi d-dar. Għalhekk qed issaqsini int le? Mhux fuq qabis, fuq ħafna però issues għax donnu anke jien naf eżempju min jaqgħu nies jemmnu fil-familja tradizzjonali kif konna nafuha snin ilu. Daw illum kważi jekk jitkellmu, iġibu għal-ispeċi daw għax huma kontra persuni b'orjentazzjonijiet oħra. Fil-verità mhux neċessarjament li jkun hekk, però jista' jkun ma jaqblux daw. Ekku. U naħseb Malti għandu dritt jgħid l-isma' aħna fulab bħala pajjiż. Naqbel miegħek. Imma ma jistax ikun imbagħad ikollok naħseb dawk iċ-ċertu nies li donnu saru huma l-awtorità mingħajr huma l-awtorità. Ekku, ma trix toħodha. Naħseb jien nistgħu nibbilanċjaw għax jien anke eżempju semmejt ir-razziżmu. Iwa possibbli ma nsibu l-ħadd imbagħad to counter argument ir-razziżmu. Għada jien li s-sikket n-nies ma nista' nifhimha qatt u naħseb dejjem it will backfire. Vodri ma' żmien dejjem hekk ġara x'jiena insaqsi dejjem l-istess domanda, il-faxxiżmu għalfejn kiber. Għax ta' qabilhom ħallew vacuum enormi, problemi li mhux jissolvew u jien nemmen hekk qed jerġa' jiġri voldiri. Wara ta' xi ħanqogħdu ngħidu għax il-farrajt qed jissaħħaħ. Il-farrajt qed jissaħħaħ għax naħseb li tul l-aħħar snin jiena kważi l-ġen tal-estrem xelluk over f'ħafna istituzzjonijiet. Bħal kollox, l-estrem u mbagħad jiġġieled l-estrem. Ekku, wasanna li meta konna qegħdin nitkellmuha aktar kmieni bejn il-ġenituri u r-responsabilità tagħhom. Meta tasa jew l-użu ta' sustanza huwa prinċipju li japplika dejjem. Jekk maħniex ħaniprevjenu u jkollna strutturi li timxi mal-proporzjonalità
il-prinċipju tal-proporzjonalità u ħafna strutturi huma bbażati, ħafna deċiżjonijiet huma bbażati fuq dik ukoll il-prinċipju tal-proporzjonalità. Mhux biss l-ugwaljanza u l-ekwità u naraw li ma jkunx hemm diskriminazzjoni fil-mod kif aħna nġibu ruħna, niddeċiedu, nesprimu u natwaw. Hemm ħafna differenzi u hemm ħafna livelli varji. Akkost li nesprimejt ruħi. Mela proporzjonat ma dak li esprimejt ruħi, jiena ma dik l-espressjoni ma waqqafx jew ħadd deċiżjoni jew impattajt ħażin tribu li qed jgħix Malta pereżempju, jew rajt jew kampanjajt jew protestajt, esprimejt opinjoni tiegħi personali. Semmek hija proporzjonata ma dik l-espressjoni tiegħi personali. Però u individualista, semmejt anka l-abort. Mela, semmek sa' kemm jien qed nevalwa, jekk hija xi ħaġa li rrid nagħmilha għax jew naħseb li hija tajba lija, jew naħseb li għandi dik l-opinjoni, jew forsi għadni minix imħarreġ biżejjed biex nifforma opinjoni. Allura isek opinjoni tiġi kulħadd għandu waħda mingħajr ma tkun ikkalkulata, riċerkata u tkun ibbażata fuq ċertu fatti. Dik hija sfortuna li għandna ħafna minn dawk is-sitwazzjonijiet li kulħadd jaħseb li huwa opinjonista imma mbagħad għandu l-fakultà li jimponi l-opinjoni tiegħu. Iqpa b'opinjoni. Mhux hekk, ekku. Malli dik l-opinjoni imma qed tiġi imposta u inti taħseb li tista' tikkontrolla il-moralità tal-persuna, il-konsegwenzi ta' ċertu sitwazzjonijiet li huma seppejn inti huma relatati mad-difiża tal-pajjiż, mas-sigurtà tal-pajjiż. Dik tirrikjedi dialogu, diskussjoni li hija mhux parallel ta' ma dan li konna qegħdin ngħidu tal-freedom of expression, ma xi kultant tant hija kontradittorja. Tant hemm elementi oħra li wieħed irid jidħol fihom. Tant hemm sitwazzjonijiet li mhuwiex denju ta' opinjoni, huwa denju ta' trend, ta' numri, ta' fatti, ta' kriminalità, ta' ċertu affarijiet. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar li jiena ngħid full up, inti taħseb li tkun opinjoni meta ngħidha. Pereżempju jekk inti tkun kap ta' partit jew kap ta' stat. Tkun ibbażata fuq informazzjoni kredibbli, fatwali. Imma jekk ngħidha jien u ċittadin bħali li għadna maħniex informati b'dik l-informazzjoni tiġi opinjoni. U jekk neqpa' nirrepetija, tista' tkun li qed niżgwida b'dik l-opinjoni tiegħi, għaliex jien irid ngħidlek bħal ġurnaliżmu fuq kollox, mela jien għandi opinjonista u għandi ġurnalist. Biex tkun ġurnalist, għandek ċertu responsabiltajiet, kompetenzi, anki il-mod kif tikteb irid iħalli l-qarrej jasal għal konklużjoni, mhux timponi. Inti dak li inti, mela jekk inti ħadd imponi, jiddispeċi li m'intix ġurnalist. Għax ġurnalist itik il-fatti, jirriċerka, jagħmillek u jippreżentalek sitwazzjoni li inti ma kontx infurmat biha. Qed jurik li hu informa ruħu u fl-aħħar mill-aħħar ser iħallik b'dik l-informazzjoni tasal għal ċertu konklużjonijiet. Jekk ikun hemm konklużjonijiet, jippreżentahomlok għax ikunu konklużjoni fatwali. Jekk ma jkunx hemm, jonqos ħafna bħala ġurnalist li jasal għal konsegwenza jew jasal għal konklużjoni u lil qarrej jiżgwidah. Mela, tajjeb li nkunu nafu. Ara dak politiku ma jibbaża ħafna lilu nnifsu fuq hearsay. Dak politiku li jibbaża l-affarijiet tiegħu fuq riċerka. Dak politiku li jibbaża l-affarijiet tiegħu jew l-opinjonijiet tiegħu fuq responsabiltajiet meta jaslu biex jatwaw ruhom. Mhux prima faċe kif qed narawhom illum. Għax illum qed nitkellmu fuq xi ħaġa. Jiena kieku kien, in-nannu kien jgħidli qatt ma ltaqgħu flimkien. Kieku ngħidlek ara. Ejja nibdew niddiskutuha, għax inutli l-opinjoni tiegħi trid tajtek l-opinjoni fuq l-abort. Imma ejja niddiskutu każ. Ejja mmorru niddiskutu każ reali. Kif nista' bħala persuna li għandi għal qalbi u naħdem fil-qasam ta' drittijiet umani nirrifjuta li nisma'
il-konsegwenza jew kif qed tiġi affettwat uman. Meta mbagħad ikun hemm l-esperti li jirrakkomandaw ukoll favur dak l-uman għal dawk iċ-ċirkostanzi. Jew favur proċess li fajnej of fajnejk. Ngħidu da mhux abort għamlet. Imma inti taf il-kawża, idħol fil-kawża. Mhux hekk. Le, jiena naqbel li Volderi ma dawla. Abort huwa xi ħaġa li qatil. Allura qatil intenzjonat. Qatil intenzjonat ma naqbilx miegħu. Imma li tiġi konsegwenza u titlef it-tarbija imħabba konsegwenzi oħrajn, dak kan ħalli għall-esperti mediċi għax jiena m'għandix il-kompetenza tiegħi. Mela, il-ħin skadinna, forsi titgħaddi xi messaġġ telespettaturi tal-aħħar. Ħadd gost ħafna niddiskuti miegħek nerġa' ngħid. Dak li ksibt għabbażi ta' riċerka u għabbażi ta' kompetenza u għabbażi ta' mhuwiex opinjoni personali u forsi din għalaq biha li xi kultant wieħed irid jagħmel id-distinzjoni bejn u ma jiġġudikax persuna, forsi jekk semawna nitkellmu fuq xi ħaġa li ma qablux magħna llum. Tiġġudikawx li meta niġu għal ċirkostanza ser nittrattawha dejjem minn dan il-punto di vista għax illum iddiskutejna u fil-ftit ħin li kellna ridna niddiskutu naslu għal ċertu konklużjonijiet. Imma huma temi li jirrikjedu ħafna u ħafna dialogu u jiena dejjem nemmen li l-konsultazzjoni u dialogu jwassal għall aħjar soluzzjonijiet. Met inti il-konfrontazzjoni u l-lat diviżiv u l-lat li hemm element ta' insigurtà ma nistax nitkellem fuq l-oġġett għax nibża. Hemmhekk żgur li mhux se naslu biex noffru soluzzjoni holistika li timpatta tajjeb kemm jista' jkun nies. Tista' tkun timpatta tajjeb grupp ta' nies, imma meta tkun wiesa il-konsultazzjoni, wiesa l-element ta' dialogu ħadd impatta aħjar il-massa ikbar. Nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna u forsi l-qoddim nerġa' jkollna okkażjoni nerġgħu niddiskutu. Meta trid. Affarijiet oħra, grazzi ħafna. Nirringrazzja t-telespettaturi tal-li kienu magħna llejla u nħeġġixkom biex il-ġimgħa d-dieħla terġgħu tkunu magħna. Grazzi ħafna.